Fil-ġurnata li tiġi ċelebrata l-akbar festa għall-Knisja Kattolika isiru bosta attivitajiet marbuta ma' tradizzjonijiet uniċi għall-Gżejjer Maltin. Fl-istess waqt jitfakru tradizzjonijiet oħra importati minn barra l-pajjiż li ġew adattati għal Malta, bħal figolli li ġew ispirati minn ħelu simili fis-Sqallija. F'Ħattilajt One News kellem ma' Brian Bonnici li kiteb fid-dettall dwar it-tradizzjonijiet marbuta ma' dan iż-żmien f'pajjiżna. Huwa spjega kif il-kult tal-irxoxt mhux dejjem kien b'saħħtu, imma ħaspinta qawwija fis-snin 70 u 80. Bonnici sostna l-waħda mill-bliet Maltin bit-tradizzjoni unika hija dik tal-Birgu. Fil-Birgu partikolarment kellhom ukoll tradizzjoni oħra l-beġiġġa. Illi dan f'Sibtilejt kienu joħorġu kulħadd jagħmel il-ħsejjes bil-borom u bit-taġnijiet biex juri li issa wasal żmien il-qawmien, żmien il-ferħ wara dawk l-40 jum, żgur mhux bħallum. Qabel fil-modi l-40 jum ta' sawm u astinenza kien imħares sewwa, kienu kunaw tħossa ċertu toqol fl-ambjent tal-madwar. Bib ma l-Birgu f'Bormla kien hemm tradizzjoni li l-ġenituri jerfgħu lil uliedhom fil-gallerija ta' darhom biex jippruvaw imissu l-istatwa ta' Kristu rxoxt waqt il-purċissjoni. Punt interessanti li kien qalli Patri Dionisio Mintoff kien qalli li jiftakar li l-ommu tajt li kienet toħroġhom mill-gallerija u ħuħ l-eks-Prim Ministru Dom Mintoff ukoll kif kien jisma' l-ommu tajt dan kien mess bideħ l-istatwa tal-irxoxt ta' Bormla. L-awtur li kiteb mod estensiv fuq tradizzjonijiet Maltin fi żmien il-għid innota li fil-waqt li festi oħra qed jitilfu is-sens tal-awtentiċità u jsiru aktar kummerċjali dan mhux il-każ għall-festa tal-għid. Purċissjonijiet li għal-bidu kellhom problema anke mill-awtoritajiet tal-Knisja, fosthom insemmu Kalkara li issa reġgħet bdiet issir, għandek purċissjonijiet li ħarġu mill-Gażini tal-Banja għax ovvjament ma bdewx jorganizzawhom il-Knejjes. Minsemmu Birkirkara fost oħrajn mill-Gażin Sant'Elena. Jiġifieri interess hemm. Ovvjament bħal kull ħaġa oħra żmien ibiddel u inti tittinbidel miegħu.